insemmilkom grazzi tal-li inaqattu maħna f'din ix-xandira straordinarja. Fej, suppost jien tipprepara l-programm botta u risposta ta' dan huwa l-programm mis-sensiela li ħanibdew minn għada filgħaxija. Iżda kelli nagħmel dan l-intervent biex nitkellmu dwar il-froġa Awstraljana li ħolqot tempesta u burdel sħiħ fil-paddock tal-Formula 1 fil-dan aħħar 36-48 sija fejn rajna minn kollox prattikament forsi dawk li ma naqriżiet avvanzi ta' fleta se jifhmu niżgur qegħdin naraw Dallas u Dynasty fl-istess waqt bil-klamorozitajiet u kummedji li hemm biss. Ejja ħalli nibdew naqra bordni għaliex tajbel ukoll l-għanet nfakrukom fuq x'ħan nitkellmu llum u fuq kollox nagħmlu naqra ordni kronoloġika bħalma nħobb nagħmel jiena f'dan l-istanza. Mela, kollox beda nhar it-tnejn fejn filli konna kwieti qegħdin naħdu l-kafè fil-ħodu u filli il-ħbib tagħna tal-Aston Martin joħorġu għadna b'din il-bomba li qegħdin naraw parti mill-istatement hemmhekk ukoll fejn fiha Fernando Alonso jiġi mħabbar bħala it-tieni sewwieq tagħhom għall-istaġun li ġej bil-Alonso jiffirma kuntratt ta' iżjed minn sena waħda mat-tim ta' Lawrence Stroll. Hawnhekk speċi konna ġa maħsudin għax aħna konna diġà minn għalina illi Alonso huwa lest mal-Alpine. Fil-fatt Alonso kellu kuntratt jidhirli mat-tim Franċiż nasbu nitkellmu. Jiġifieri fil-fatt wara l-ħamis Vettel ħabbar li se jirtira, konna ġabdejna nisimgħu ismijiet Mick Schumacher, semma anki bniedem ieħor li ħanitkellmu ħafna fuq il-lejla wkoll. Kif in-nies raw dan il-statement bdejna ngħidu okej, mela l-affarijiet huma settiljati. Alonso ma' Aston Martin sa fl-aħħar Oscar Piastri se jkollu s-siġġu li ħaqqu mal-Alpine. Għadda 24 sija, forsi dak li jkun rikupru minn dik ix-shockwave u tlieta filgħodu l-Alpine ħabbru l-statement illi tant konna jna nistennew. Fejn fih il-Franċiżi ħabbru lill-Oscar Piastri bħala t-tieni sewwieq tat-tim tal-Alpine. Mela, Ocon, Piastri, sa fl-aħħar il-tim Franċiż tal-Alpine għandu il-sewwieqa ukoll lesti. Gloria alla Florida smewwiet mela dik kienet tfisser illi prattikament dik il-parti tal-grid hija lesta. Li ħadd ma kien qiegħed jistenna huwa din it-tweet illi se nurikom issa. Li ħareġ Oscar Piastri kemm ilu 24 sija bleżat iswa l-ħabta ta' 8-7 kwart. Fejn is-sur Piastri qalilna hekk. Jien qed nifhem li mingħajr ftehim miegħi l-Alpine ħarġu press release fejn qalu illi jien se nsuq magħhom is-sena d-dieħla. Dan mhux veru għaliex jien l-affirmajt kuntratt mal-Alpine għat-23 u laqqas se nsuq magħhom. U minn hemm għam rebus sħiħ.
Issa, ħanibdew minn hawn, ovvjament min irid jgħid fuq il-kustjoni Alpin għandna sezzjoni tal-kummenti miftuħa. Jidher li kien hemm xi klawżola li fiha it-tim Franċiż jekk sal-31 ta' Lulju li kien il-ħadd l-Alpin ma jkunux ikkonfermaw xejn, Piastri kellu dritt li jinħall mill-kuntratt mat-tim Franċiż u ikun teknikament free agent. Li niskopru as we go along matul dak il-lejl kien illi Oscar Piastri jidher allegatament, għax ovvjament m'għandniex sorsi uffiċjali x'kieku wieħedhom ukoll. Diġà kellu ħanużaw il-kelma letter of intent ma' tim ieħor li ser ikun qed isuq magħhom jew ħajkollu xi rol b'xi kapaċità fl-2023. U dan it-tim huwa ħadd ħlief it-tim tal-McLaren illi diġà huwa fatt magħruf illi diġà għandhom żewġ sewwieqa taħt kuntratt. Lando Norris u Daniel Ricciardo li fuq Ricciardo diġà tkellimna ftit tal-ġimgħat ilu fejn ukoll l-Awstraljan għandu il-kuntratt sal-2023 lest għala kemm il-darba reġa' ċaħada ukoll fil-fatt sal-ħamis David Croft, il-ġurnalista Sky F1, għallu beda jidilhom saqsihom waqt il-konferenza stampa tas-sewwieqa fuq is-sitwazzjoni Vettel u Ricciardo għallu Crofty, imma lilek mhux ġajtlek li diġà għandu kuntratt għall-2023, speċi qed tiblaħħhom ta' fejqiegħat. Sa dan it-tant ukoll ingħaqad magħna Andrew Zarb illi ukoll ser ikun qiegħed jitkellem magħna fuq dina il-froġa Awstraljana fl-eqqel tas-sajf, nistgħu nsejħula hekk. U sakemm ma kontx magħna Andrew għamilt naqra ta' introduzzjoni żgħira wkoll fejn spjegajt naqra lill-poplu il-kwistjoni fil-qosor. Eżattament, l-istorja ta' kif inhi. U ħalli ngħiduha grazzi tal-li naqat maħna Andrew lejla. Grazzi lilek. Għal darba oħra. U di, pratikament kif jgħidu l-Ingliżi, no one has seen it coming from nowhere. Ibda mill-kummedja, ma xantix nseħħela kummedja li għamela Alonso, għax da literalment lill-Alpin ma kalkulhomx fil-fatt it-team manager Otmar Zafnauer għallhom jien sirt naf li iffirmu ma' Aston Martin it-tnej fil-ħodu stess. Kif ħarġu l-press release jekk rajt sew jien? Eżatt. Mill-kommenti li qal Zafnauer, kif rajt il-press release sirt naf. Ġifieri dik diġà li għalija evidenza kif inhi li ħadd ma sara għax kieku normalment anke t-tim li jkun ħajitlaq ikun jaf xi ħaġa mhux hekk evidentement tant kemm hu hekk il-għajbin fuq is-social media ta' mhux jista' tgħinu nofs ta' ma biex
biex attwalment tikkummentaw fuq il-fatt li Alonso se jitlaq. Ekku, għax li ma semmejni. Laqqas idea ma kellhom u anke l-ġurnalisti li huma irrispettati ħafna fil-medja fid-dinja tal-Formula 1. Ukoll ishom inqabdu din l-istorja, jiġifieri nies li huma ta' stoffa fejn jitwa dawn l-affarijiet, jiġifieri sinjal li di vera ħasdet il-kulħadd ta' Alonso. Le, ħasdet il-kulħadd għax daħat ma basar illi f'daqqa waħda Alonso kien se jingħaqad mat-tim tal-Lorenzo Stroll, ngħidu hekk kif hemm. Eżatt. Fadarenzan. Ekku. Kif ikanta Cat Stevens. Imma Jiġifieri, u mbagħad it-terremot tal-bieraħ. ekku jiena lija. Ħanisma' tiegħek fuq qassa qabel ma nitkellem jien. Jiena lija l-ewwel nett ta' Alonso diġà tirrifletti ħażin fuq l-qalbi. Għax da biex tgħidilhom dak il-mod u ħasadhom u biex u dar raġunijiet Alonso very clearly jekk qatt taqra. Għalija ma beżawx għalih, ħasbu alright, sa jiffirma billi u on their own terms, għax evidentement l-Albin jridu jiffirmaw għal sena bil-possibilità li mbagħad iġeddet għal sena oħra. U sa tmiem il-ġimgħa ta' qabel kienu qegħdin jippjanaw tim Alleman. L-Alpin ma Alonso. Għalhekk u ġifieri jiena hija sinjali biex Alonso tela sinjali ma tawx li rid. U t-tieni nett mela sinjali ma beżawx għalih da. Għalija xejn traskurata mill-Albin biex ħasadhom dak il-mod ukoll. Mhux hekk ma orajt inti li ma tafx irid. X'kien qed jissedej pretendizja ta' jmin it-tim? Seddej, forsi ta' hekk. Mhux ħafna iktar imma issa qed tajt sena u sena oħra issa qed tajt orajt intuk is-sena d-dieħla. Imma mbagħad jaf m'għandux is-sena ta' wara ta' ġibri minn Malta jekk da l-Aston Martin li issa kellhom dik il-vacancy minħabba Vettel ħabbar li se jirtira fil-Formula 1 ta' dan l-istaġun. Taw il-possibilità li tuħ sentejn kuntratt. Sa punt ma ntix tort Alonso jekk dejjem da jrid evidentement ikompli għaddej fil-Formula 1. Almenu għal sentejn tlieta oħra, ġifri sa barra ma ntix tort l-Alonso li telaq l-Albin jekk dik kienet is-sitwazzjoni kif nafu aħna. Infatti l-ħadd tendu għax issa tiġi l-frasi oħra. Ma nafx inti konċet issegwi l-pre-race show li jagħmlu Sky. Hemm minnhom kienu qed jintervistaw Alonso fuq xi ħaġa. U qallhom ma nistax inkellimkom sew. Kien hemm xi uffiċjali tat-tim tal-Alpin. Kien hemm xi ħaġa brewing ejja ngħidu hekk għax huwa mifhum li attwalment iffirmal ħadd bil-lejl jew ħadd fil-għaxija wara t-telliq għall-kuntratt. Imma sinjal li kien hemm xi ħaġa għaddejja diġà. U fil-fatti jekk tmur lura l-konferenza stampa li kien hemm nhar il-ħamis tal-ġimgħa l-oħra. Alonso qal more or less to this effect. Jekk hemm tim li m'għandux iż-żewġ sewwieqa tiegħu konfermati, jafem possibilità li mmur. Dik naħseb diġà isu beda jitfa' botta. Nammettu li with the benefit of hindsight dan li probabbilment kien qed jikkunsidra l-għażla li jmur mal-Aston Martin jekk ma kienx ġaġi deċiż. U naħseb minn naħa tal-Aston Martin ukoll veru li Vettel mid-dera għalilhom ħallhom ġimilu fil-għaxija jew dik in-nhar insomma. U mbagħad il-lagħda filgħodu insomma kmieni wara nofsinhar Vettel ħabbarha fuq is-social media u x'naf jien u mid-dera qal il-bqija tat-tim. Imma jiena naħseb li l-Aston Martin ġa kienu qed jantiċipaw il-possibilità jekk mhux ċertezza illi Vettel jgħidilhom se nirtira u forsi kienu qed ikellmu ftit il-Alonso. Imma ma nafx jiena fl-opinjoni tiegħi naħseb illi kien pass lura. Ma tasbix kien pass lura minn naħa tal-Alonso għax l-Alpin qegħdin ir-raba' u fil-ferma tiegħi għandhom ir-raba' l-aqwa karozza. On paper hekk tidher,
short saħħa li Alonso pjuttost xi ma nafx kemm fadalu fil-Formula 1. Amma sinjal li hemm xi ħaġa ħażina fl-qalbin biex da rrid jitlaqhom għal tim ieħor ara kemm qed ibati fl-Aston Martin dis-sena. Alla faċċa tal-plan, għax dawn jekk nhar il-ħadd biex nkunu għadna kollox, nhar il-ħadd jien u l-kollega Wayne McAuliffe li nixtieq insellem minn hawn, ħriġna l-kanuni fuq il-Ferrari. Dawn l-Alpin kienu ilhom jgħidu bil-plan, issa l-plan se jisfaxxa. Għax la tisemmu il-drama tal-Awstralja, għal issa nitlu naqafija bil-mod. Biex da sinjali xaħħat il-fatt li nagħlqu l-kapitlu Alonso għandu għax fuq il-froġa Awstraljana għandna ħafna fuq x'nitkellmu. Nitkellmu wkoll imma wkoll nitkellmu aktar fit-dettall imma biex da kif isnu nafu ġaħat li kuntrattat mal-Alpin u x'naf jien. Sinjali xi ħaġa fl-Alpin ma nafx jien biex titlef wieħed ftit sfortunat biex qed tissogra li titlef is-tnejn tista' tgħid għax sinjal li hekk mhux Alonso li bil-Piastri. Sinjal li hemm xi ħaġa iktar profonda għalija fil-fehma tiegħi dejjem. Li minn tim principal pilot Mażaf Nawel ma tistennijiex għax da I mean mhuwiex l-aħħar wieħed. Esperjenza fil-Formula 1. Eżatt, u lanqas huma forsi ma ġietx minnu wkoll, jaf forsi ġiet minn xi ħadd ola. Infatti il-kelma hija dak Rossi nsejt. Laurent Rossi, CEO tagħhom. Is-CEO Laurent Rossi hawn min jaħseb li iktar hu li jisu ma beżax għalih daqshekk iktar milli Safnauer, mhux qed ngħid nikkonferma u laqqas niċqad imma jaf mhux kollox sport ta' Safnauer laqqas biex ngħidu kollox. Imma jien tirrifletti kera fuq l-Alpin li tilfu l-Alonso għal tim li nafu fejn qegħdin fl-Aston Martin bħalissa għax kieku qed li sejjer mar-Red Bull ngħidlek all right, tifhimha. Ma biex tagħmel mal-Aston Martin sinjali stajt tagħmel aħjar biex tevita s-sitwazzjoni kienet preventable. Offrawlu kemm xa flus probabbli għax minix. Flus ukoll jaf kienet. Mhux qed nara proġett illi jista' għall-inqas fil-futur jeddet għalmenu lill-istess Alpin u McLaren. Għalmenu. Li su Alonso ħaseb għal isma' daw sena jridu li biss tal-min. Aston Martin ishom lesti jtuni iktar minn sena b'ċertezza. It-tieni tort kieku jien fil-pożizzjoni ta' Alonso dejjem. Ngħid isma' daw iriduni b'ċerta ċertezza, meta daw iriduni għal sena. Isni qiegħed on probation magħhom tipo isni għal jaf nintrema any moment. Għalhekk ismi sostni li l-Alpin setgħu jibżgħu għalik ħafna iktar milli għamlu. Le, naqbel miegħek perfettament. Biss biex nibdew nitkellmu fuq is-suġġett li għalih għamiltu ukoll din l-edizzjoni straordinarja dil-pudina Awstraljana li hemm għaddejja konferm oħra tal-mismanagement tat-tim tal-Alpin għax is-sormaj din hija mismanagement galor. Biss ħana d-retroxxena laħna joħodna lura ġimagħtejn tlieta ilu waqt il-programm għal daw kollha li jsegwu fuq l-Sky Ingliż jew fuq l-internet ukoll fuq is-siti tal-Sky Ted's Notebook, il-programm ta' Ted Kravitz, il-Bitlane reporter ta' Sky F1. Fl-Ingilterra waqt dal-programm ħareġ jgħid illi il-manager ta' Sky Piastri, Mark Webber, raħ diħel fil-motorhome tal-McLaren. Issa nafu x'inhu jiġri hemmhekk, tkellimna diġà minna il-fuq minn sija niddiskutuh l-fatt li hemm Daniel Ricciardo mnedden. Issa wara t-terremot tal-bieraħ
Toħroġ lajta illi forsi diġà għandu xi kuntratt fideh mat-tim ta' Zac Brown u Andreas Seidel. Jista' jkun illi il-McLaren sabu xi mekkaniżmu biex jeħilsu minn Ricciardo illi kif nafu biżżejjed falla għax issa ta' Monza. Ta' Monza falla. Da. U sabu mod kif itajruh il-barra jew hemm xi tim ieħor imdaħħal fil-kredu. Għax issa ma rridux ninsew oħra. Jekk neskludu l-ħass illi dawka ishom apparti li għandhom tim indipendenti għandhom il-Ferrari qegħdin fl-orbita Ferrari. U l-Alfa Romeo illi probabbli se jikkonfermaw is-sewwieqa tagħhom u l-Alfa Tauri illi nafu wkoll li ġeneralment itellgħu min-nersqa tagħhom. U realistikament naħseb jikkonfermaw li kien Sonoda. Eżattament. Fatal tim ieħor illi għatfadallu s-sidġu pendenti, il-Williams illi l-lum ħambur l-Alexander Balbon illi prattikament għamel copy u paste fl-oppost ta' dak l-statement li rajna ta' Piastri għal-kem Albon nafu wkoll kem għandu karattru ċajtir. U għatfadla dak s-sidġu ta' Latifi illi nafu biċċert illi probabilità kbira li Latifi ma jiġix konfermat. Apparti li diġà kien hemm talks bejn Webber u il-kap eżekuttiv tal-Williams, just kapito fuq dak is-siġġu tal-Williams, li hemm dynasty u dala sħiħa fuq għal-affari. Jiġifieri ħanes ma nqatilek l-ewwel Andrew. Mela nibdew l-istorja pass. Mela orajt, Vettel irtira l-ġimgħa l-oħra u Alonso għandi sejjer ma' Aston Martin. Mela it-tlieta nhar tlieta fil-għaxija, jiġifieri l-bieraħ, darbien iddeċidew waħedhom iħabbru Oscar Piastri ħajsuq magħhom għas-sena d-dieħla. Għalija jien kif rajta dik mill-ewwel xammejt xi ħaġa tidden, spjegalek għalfejn. Xiġifieri, meta tħabbar sewwi ħajsuq miegħek għal sena ġdida, sa jew kuntratt ġdid, jew ħajidħol miegħek fit-tim għas-sena d-dieħla x'għand ġdid, normalment tara kummenti mid-driver fil-press release u 99% da jitfa' posts fuq is-social media. Li ħabbar il-move biex ti jkollha exposure u il-kelma d-dur insomma. U normalment, meta jkun qed jantiċipaw dan l-announcement issew x'naħar, tkun naqra skedata, mhux kważi ma kienx ippjanata evidentement. Fil-fatt laqgħet ngħidu fuq press release u x'naf jien, illum kif isek qed inti ftit qabel, il-Williams jikkonfermaw l-Alexander Albon man-tim li għalija għamlu deċiżjoni għaqlija biex iżommu Albon sejjer pjuttost tajjeb magħhom minkejja li l-karozza ma tantx ittieħ biss skorja punti darbtejn is-sena u l-ħaġa hija infatti jaf x'issija nofsinhar il-Williams qalu fl-4 ta' wara nofsinhar stennew tħabbira. Li kienet ta' Albon iġeddet il-kuntratt u mbagħad il-kummenti u x'nafin. Insomma, qed ngħidlek fuq ta' Piastri, dawn kien għedlek ta' quotes tiegħu fil-press release, ġifieri da mill-ewwel xammejta fid-den li evidentement l-arbin qabdu u qaluha bla ma qsu Piastri kien jaf. Fil-fatt mbagħad xi satej wara, sejt il-ħin eżatt, Piastri ħareġ jittweetja. Issa kemm ittweetja u ma nafx ma jiena nsostni għax jiena nemmen probabbli l-management tiegħu, xaħat mill-management fuq social media tiegħu. Jiena ma firmajtx kuntratt mal-Albin u oħra li qal li jiena m'iniex se nsuq magħhom. Dik dikjarazzjoni naqaha b'saħħitha bil-Malti.
sinjal li hemm xi ħaġa, sinjal li żewġ naħat ma kienux miftehmin fuqha. Però insaqsi din biex Piastri għamilha din. Kieku kien jagħmilha kieku ma jaħsbux li hemm ma jemmnux huma il-management ta' Piastri u t-tim kollettiv tiegħu insomma. Jiftehmu xi ħaġa oħra għax da jekk ma ftehmx. Ma tant tkun naqra stupidu biex tagħmel dak il-pass. Issu kollha qalbin huma konfidenti fil-pożizzjoni tagħhom milli Piastri bil-kuntratt huwa obbligat li jsuq mal-qalbin għas-sena d-dieħla. Fil-fatt kien hemm kassim li wkoll nisemmih Zafnauer fl-2005 meta Jenson Button iffirma mal-Williams u mal-BAR, biss kellu xi kuntratt mal-BAR u fl-aħħar Button baqa' mat-tim illum huwa l-antenati tal-Mercedes. Biss efhem. U bħalissa naħseb ma nafx inti għax inti bħala parti tal-McLaren naħseb forsi segwi kif jimxu xi ftit fl-IndyCar ta' Alex Palou li naħseb konna segwi. Dik kien hemm frott oħra fuqha fil-fatt. Enormi. Bejn il-McLaren IndyCar u it-tim ta' Ganassi. U sensit oħra biex tkompli tħawwat il-borma. Illum il-McLaren tellaw tweet ta' ritratt ta' Lando Norris. U oħraġ il-ħaġeb min jagħmel like għal dik it-tweet? Oscar Piastri. Jiġifieri xi ħaġa hemm. U jiena naħseb li ma tantx hemm tim ieħor li f'McLaren u għax tajt biex ħajmur mal-Williams u ma jmurx mal-Alpine. Ma nafx jiena, ma narakiex. Bess kienu qed jitkellmu hemm ukoll ma rridux ninsew. Kienu qed jitkellmu veru. Huwa mifhum illi mid-dera il-management ta' Piastri iddeċidew kontrija l-affarijiet. Kien hemm taħdid serji mid-dera, ma mid-dera. Skużani, iddeċidew kontrija di ta' Piastri li jmur mal-Williams. Però kifet biex ta' ħareġ bli ħareġ rigward il-pożizzjoni tiegħu mal-Alpine għas-sena d-dieħla. Tajda biex ħadmu kuntratt mal-Williams. Nara naħra unlikely ejja ngħidu hekk. Minkejja li iva kif qed tajjeb inti u jidher li huwa totalment minnu li kien hemm it-taħdidiet, ġifieri da sinjal li hemm tim ieħor naqra iktar dik naħseb jiena li għall-McLaren huma dak l-option. Le, ma rridux nsew li l-McLaren ishom jidhru biċ-ċar li imxebbajn minn Ricciardo. Dik il-kelma eżatt. Mejtin biex itajru. Jien rajt oħra llum, issa nammetti ma nafx kemm vera u nixtieq nivverifika iktar. Mid-dera il-kuntratt ta' Ricciardo tmur hekk. U kellu is-sena l-oħra u dis-sena. U sa l-aħħar ta' wissu, Ricciardo kellu l-option fidejh biex iġeddet dik it-tielet sena. Ġifieri effettivament. Le, l-option edha favur is-sewwieq, infatti. Biss, għaw min jaħseb. Bdejt naqra llum, issa mhux ngħidlek Vangelo żgur di. Le, mhux hekk. Mhux se solennement se ngħidlek żgur għax nixtieq forsi nkun nista' nivverifika aktar. Illi wara illi minn Settembru, mill-ewwel ta' Settembru, l-għażla għal dik it-tielet sena ta' Ricciardo taqa' fidejn il-McLaren. Jiġifieri, li jistgħu ħassru huma. Jiena ma smajt xejn, naf li hemm Zach Brown semma ċertu mekkaniżmi li jistgħu jinħallu. Imma l-option qiegħda favur Ricciardo. Kif tgħid ngħidlek, infatti irrikonoxxejt dak il-punt u għedlek il-line
Le, dik ma nafix. Fil-fatt Qed jgħidu, però point jekk il-McLaren isom għandhom xi ftehim ma' Piastri. Ricciardo jaf jaqbillu jgħid mhux se nkompli mal-McLaren għal sena d-dieħla. Infatti, l-lum ħarġet kol aħbar minnant l-istess Zafnauer, il-tim-manager tal-Alpin, fej għali ma jiddispjaċinix jekk jerġa' imur lura magħna Ricciardo biex il-kobba tkompli titħabbel. Anki smajt għajdut li se jkun hemm prattikament straight swap bejn Ricciardo u Piastri. Il-kelma issa lem sejra ta' jekk nisimgħu kollox. Issa fuq hemmhekk sejra l-kelma. Jiġifieri mhux se ngħidlek li hija żgur ħalli jiġri hekk, imma żgur li ma nesplodix f'dan l-istadju il-prospett ta' Ricciardo jerġa' jkun lura mal-Alpin għax ma ninsewx li kien magħhom qabel marġin mal-McLaren u li Piastri għal mal-McLaren. Eżatt. Ovvjament ta' kollu insejna bil-rwol tal-Alpin. Il-mismanagement sfrenat biex Piastri da sewi ktija li kien qed jiġħad li għandu l-kuntratt miegħek. Sinjal li xi ħaġa minn ħażin int. Inti ġifieri qed nirreferi għall-Alpin hawnhekk. Le, mhux hekk. Biex da jiġħdek u l-kelma tmur hekk fuq Piastri li sal-31 ta' Lulju tal-is-sena l-Alpin kellhom l-obbligu li jsibu siġġu għal Piastri x'imkien ieħor. Biss wara dik id-data Piastri jkun jista' jmur ifittex kwalunkwe tim ieħor li jridu. Fatti domanda l-għanna hija diġà l-istess domanda l-istaqsejna. Allura fil-kamp tal-Alpin m'għandunawx possibbli organizzazzjoni bħal dik. Għax daw tilfu ġis-sewwieqa bir-rispett kollu lejn ukoll li wara kollox ma rridux ninsew li kienu li ġab ir-rebħa lil dan it-tim Franċiż fl-Ungerija is-sena li għaddiet illi it-tnejn għandhom talent. Alonso minkej fl-età ta' 41 sena għadu jitik tiġrija fuq tiġrija b'mod eċċellenti fil-waqt li Oscar Piastri da l-ewwel staġun fil-Formula 3 rebħu, l-ewwel staġun fil-Formula 2 ġera bih u li xi ħaġa tajba. Jiena li hija deċiżjoni oħra nsaqsi l-Alpin fejn taw kuntratt lill-Ocon sal-2024. Għax da evidentement b'xara kemm irdu l-Piastri. Ma kellhomx trim oħra li ineħħu l-Alonso kieku vera rridu, għax Ocon kien marbut magħhom sal-2024 u jekk neħtib mill-kuntratt, probabbli se tibla spiża mhux ħażin biex tħassarlu l-kuntratt. Ippermetti li ninterrompik sekonda, għandu ħammorru naqra barra mill-suġġett illi qegħdin niddiskutu llum. Mela li xandu wkoll aħbar tajba illi nixtieq ngħidilkom li għadha kemm daħlet issa mill-futbol din id-darba UEFA Europa Conference League Gżira United jiksbu draw prestiġjuż ta' mingħajr goals kontra l-Awstrija fit-tielet round tal-UEFA Europa Conference League. Dan ifisser li l-ġimgħa d-dieħla Gżira United għandhom ċans illi jekk jiskurjaw gowl wieħed imorru għal fażi tal-playoffs għaldaqstant proset il-Gżira u eżatt, jekk tippermettulu appuntu u kolluħu l-okkażjoni qabel ma nerġgħu nkomplu fuq il-froġa Awstraljana li nibgħat l-awguri tiegħi fisem it-tim tal-Kamra Sportiva wkoll lil Hibernians u Hamrun Spartans li għada ser ikollhom il-konfronti tagħhom kontra il-Hibernians sant l-RFS tal-Latvja u l-Hamrun Spartans fil-Stadium Nazzjonali kontra it-tim ta' Levski Sofija. Naħseb li anki inti wkoll għandu bħala dilettant tal-futbol bħala Malti wkoll naħseb tixtieq tibgħat l-awguri tiegħek Kumpass tajjeb hekk timiet Malti jkomplu javvanzaw fl-Ewropa, żgur forsi x'darba jkollna tim fil-gruppi, fil-faż tal-gruppi f'kompetizzjoni Ewropea li s'għadna qatt ma kellna, jiġifieri
kifet riżultat tajjeb ħafna gżira u ejja naraw għadha ħamrun u Hibernians jagħmlu. Il-ħamru Spartans naf li ħajlabu ġewwa Malta. Ġewwa Malta u l-ħibs barra minn darhom. Barra minn darhom l-ewwel logħba sewwa. Imma lura s-suġġett wara din għall-parentesi dovuta wkoll rigward il-futbol lokali. Issa pratikament id-domanda li jmiss hija x'ser jiġri fuq din il-froġa Awstraljana. Jiena ma nafx at this point li żguru illi jiena minix qed neskludi minn dak li qed nara straight swap bejn Awstraljani. Rajt ukoll tweets fejn saħansitra anke semma mal-Alpin Pierre Gasly tal-Alfa Tauri, issemma wkoll xi ċaqli ieħor Britċardo barra jew Malħas. Dew jixbdu naqra s-slid Eżattament, biss. Jekk Piastri mhux sejjer magħhom għas-sena d-dieħla, u jiena qed nara jew se tispiċċa ġrid dal-qorti jew fil-Contract Recognition Board hija highly likely. Biss jiena qed niskanta li l-Alpin s'issa għadhom m'għamlux dik il-lawsuit. Ara, pereżempju, inti. Piastri għamilha ċara li ma jridx isuq magħhom da issa. Imma erħilu Gasly għal sekonda. Le, Piastri jgħid jien. Skur. Piastri għamilha ċara li ma jridx isuq. Skużani, Le, ma jimpurtax, u laqgħet issemmi l-Gasly, issa rridu ngħidu aħna fuq Pierre Gasly. Apparentement ġem xi storja bejn Gasly u Ocon, jiġifieri jekk l-Alpin qed joħolmu li jagħmlu xi tim Franċiż se titfaħħom minn ġotta ġeneral ġonnar. Imma li bdejt ngħidlek fuq Piastri dwar il-punt. Fil-każ ta' Palu tal-IndyCar, ħanerġa' nsemmija, it-tim li jisuq magħhom bħalissa Palu, Chip Ganassi, diġà għamlu lawsuit kontri. Ġifieri dan ġiġa tifittxuh talli skużani, allegatament kisser il-kontratt li kellu magħhom. L-Alpin s'issa għadhom m'għamluhiex, ġifieri huma jsostnu li huwa kontrattat magħhom għas-sena d-dieħla u li obbligat dak. Jiena naħseb hemm id-dubji jien min-naħa tagħhom ukoll. Min-naħa tal-Alpin. Iva li jirbu l-każ, għax kieku diġà fitġew ngħidlek. U diġà ħarġu kontra statement għalla qal Piastri li s'issa għadna ma rajniex. Għalija ġa kienu orezzaħa d-ġurnata biss, imma ma qalux ħammorru l-Contract Recognition Board. Le, kull ma dik id-dikjarazzjoni titma' Zafnewer dal-għodu, biex forsi anki nagħlqu dan Zafnewer isu insiru għaliex hemm xi ħaġa, il-bieraħ minn għalija għamel xi event mal-media insomma, news conference, u qal he said he has options Piastri, claim to that effect insomma. Jiġifieri xi ħaġa naħseb għalija diġà beda jxuhom, Zafnewer dwar Piastri. Presumably di tal-McLaren nassumu. Jiġifieri l-Alpin fil-verità wkoll ħarġu dik l-istqarrija b'ċerta li Piastri se jsuq magħhom sena d-dieħla b'ċerta disprament għalija wkoll għax qed jibżgħu li għandhom dan l-inkwiet, jiġifieri disprament. U minkejja li huma tisostnu li huwa kontrattat, magħhom sena d-dieħla contract free of life. Jiena naħseb l-argument, mhumiex ċerti li jirpu l-argument għalija. Għax appuntu kien hemm din il-famuża klawżola tal-31 ta' Lulju. Ta' Lulju, eżatt. Ġifieri ara kemm qed jinsistu għalissa ma noħodix bil-kbira li jitilfu kieku dispjut. Biss hemm ukoll teżisti l-għażla li jiftehmu barra il-qorti tista' tgħid
ġajl ħafna at this point, żgur. Le, issa, fem, jien minix qed nara lill-Oscar Piastri mal-Alpin is-sena d-dieħla, jiena anki biex forsi nibdew nagħlqu naqra il-video tal-lejla, jiena qed naħseb illi b'xi mod Brown isib mezz kif il-Ricciardo jgħidlu grazzi tista' tmur, jiena hemm possibilità ta' straight swap. Żgur, ħa ngħidlek hekk, Zach Brown. Le, ila minn Monaco evidenti. Ila minn Monaco evidenti. Jiġifieri. U issa jidher li jafet isibu xi ħaġa. Ġifieri nemmen illi id-duwa Lando Norris Oscar Piastri probabbli huwa d-duwa tal-McLaren għal 23. Ricciardo jmur lura mat-tim ta' l-Alpin li jerġa' jiġi. Issa lija wkoll. Ejja ngħidu Piastri jmur ma' McLaren. Ricciardo mal-Alpin. Veru jmur lura tajt għandu xi Formula 1. Imma ejja nkunu onesti. Ma tantx eżattament tela bil-kelma tajba. Dik ukoll għaliex appuntu l-Alpin dawna tista' tgħid ħadu għalihom għal-mod kif Ricciardo qabatu telaq. Fil-verità. Imma jekk ma jkunux l-Alpin mbagħad. X'għadni? Jekk ma jkunux l-Alpin mbagħad, mhux li qed nara ħafna options tal-Ricciardo. Dik ukoll. Option oħra li forsi hemm hija illi jibqa' fl-orbita McLaren imma mhux fil-Formula 1, imma jien qed nara option remota. Min qed ipatpat, issa mhux se ngħid li. Le, x'nija qed niddiskutu. Imma di x'nija li ħassu Mick Schumacher mhumiex qed jaraw għajtuha, Dik fil-fatt rajt artiklu fuq is-sit Planet F1 illum fejn qal minn dan kollu Mick Schumacher huwa l-akbar tellif. Fil-fatt, naħseb ħafna nistennew. Nammet jien kol wieħed minnhom. Li flok Vettel ma' Aston Martin. Nafu issa li Vettel ħajirtira mill-Formula 1. Schumacher kien il-favorit biex imur minn floku. Ekku anki Ingħallitlu issa. Anki fid-daw tal-fatt li Sebastian Vettel għaddilu kelma tajba ma tritpoġġu għek fiż-żarbum ta' Lawrence Stroll. Inti għandek għażla u nimmaġina, anzi ħalli fluħ poġġi fiż-żarbum ta' Lawrence Stroll, immaġina inti għek dal-waqt ħirġa il-logħba F1 Manager illi wkoll sem parentesi oħra żgħira tistgħu tixtruha minn wieħed mill-sponsors tagħna Game Breaker se tkun għandu wkoll jien ħsen nagħmel. Inti immaġina qiegħed tilab din-logħba F1 Manager u tiġik l-opportunità tikri lil Alonso jew tikri lil Mick Schumacher. Ma naħsibx illi sakemm ma tkun xi supporter tal-Ferrari li devot lejn Michael Schumacher, ma naħsibx ħatikri lil Mick se tmur għall Alonso. Anke għandu 41 sena. Evidentement. U fil-fatti, bissa lija jiena li Schumacher. Kif u x'tagħmel? Immaġina qed tilab F1 Manager, qiegħed fit-tim tal-Aston Martin u ġibdi option. Fil-mija naqbel tiegħek li jrid ngħid il-fatt li Mick kien jimsemmi li jmur mal-Aston Martin. Għalija ġab li tagħti ftit botti l-relazzjonijiet tiegħu mal-ħas forsi kienu naqra ngħidu l-kelma strained, if not totally broken. Li forsi kienet ifittex way out minn dak it-tim. Jiġifieri jiena għadni minix neskludi l-possibilità li ma narawx il-Mick Schumacher. Ma tantx fadallu options. Issa kif ġiet? Kif ġiet 100%. Imma jiġifieri dik hemmhekk oħra. Vera hija anyone's guess ta' kif se tispiċċa din l-istorja kollha. Li kellek tagħti previżjoni? Jiena ngħidlek Piastri iva ħajjispiċċa mal-McLaren. Jiena isni bdejt dak it-triq x'għandek. Naħseb li jew jiftehmu jew
argument għalija. U Ricciardo? Ricciardo, li falbi, forsi l-ħass kif dejt insemmilek, għamma titamin, imma hija ma naraħiex lajkli ħafna. U Ricciardo jgħajdu kifni, saħħada s-sentej falla, u x'nafjien. Għandu 33 sena ta' mhux bniedem ta' 25 sena tista' tgħid għandu naqra karriera qudiemu twila ħafna, saħħa li vera dal-aħħar snin Alonso jdu għaddej fl-40 tiegħu kemm hu wkoll saħħa li Raikkonen kien għamel settej wieqaf mill-Formula 1. Imma fil-verità sooner rather than later probably Ricciardo jirti ma jibqax fil-Formula 1, jaf tkun fl-ħar ta' dis-sena, jaf tkun 5 snin oħra. Biss ukoll hemm wara għal Ricciardo, jekk il-McLaren ħajkollhom iħallsuh biex ma jtellaqx magħhom għas-sena d-dieħla, għax Ricciardo jista' jilgħab kart oħra. Jista' jgħid jien ħanibqa' mal-McLaren is-sena d-dieħla u jiddikjara l-intenzjoni biex jonora l-kuntratt effettivament. U hekk il-McLaren isallabhom għax sapunt, għax ikollhom iħallsu. U jaf jiġi f'punt Ricciardo fejn. Jekk imur ma' tim ieħor, issa jien m'iniex privy to the contract, imur ma' tim ieħor, ma jkunx jista' jitla' ikollu jaċċetta paga inqas tista' tgħid biex jitlaq minn mal-McLaren, il-payoff tkun inqas di. Għaw min jgħid li ġrat meta Kimi Raikkonen telaq minn mal-Ferrari l-ewwel darba, dak kienu ħallsu il-kuntratt tal-2010 għal magħhom, u għaw min jgħid li waħda mir-raġunijiet għalfejn Kimi telaq mill-Formula 1 għal kollox kien is-sena li kieku mar ma' tim ieħor qatt ma kien jaqbillu finanzjarjament, ġifieri jaf dik il-possibilità li Ricciardo imur ma' tim ieħor jekk mhux McLaren, jaf ma jaqbillux finanzjarjament jekk il-McLaren ikollhom iħallsu. Le, dak ma tistax teskludija l-inqas. Mela, naħseb li kellna ngħid. Għandna xahar, għandna summer break, naħseb, dirrata, ħafna drama, żgur. Eżattament, nfakrukom tkomplu segwu dejjem il-netwerk tagħna għal iżjed opinjonijiet u aħbarijiet. Grazzi Andrew tal-lejla ingħaqad magħna. Infakkarkom li minna ftit ieħor dan il-video se jkun ripetizzjoni ukoll fuq YouTube fejn minn hemmhekk ukoll nħeġġukom biex tinkitbu ukoll tafsu dik is-subscribe ħalli wkoll ma titilfu xejn mill-programmi u video logs illi kollna ukoll matul iż-żmien. L-appuntament tiegħi magħkom issa huwa għal għada fid-9 għal programm Botta u Risposta se nerġgħu nibdew uffiċjalment il-talk shows tal-ħames filgħaxija fejn se niddiskutu futbol lokali, futbol internazzjonali. Ovvjament se jkollna dawk it-3 programmi fuq il-Formula 1 fejn ukoll ser niddiskutu diversi temi iżjed ħan nitkellmu fuq il-kampjonat u fuq dak li qed jiġi fit-trakka u ukoll jibda l-kampjonat, il-video logs, eccetera, eccetera. Mela, jiena minn ħatijaj ser naqaf hawnhekk. Antonello Bellet ikum il-kumplament tas-serata tajba niltaqgħu għada fid-9 għall-ewwel programm mis-sensiela Botta u Risposta.